Mill-ASATS hija app oħra li tgħin lit-tfal jitgħallmu l-Malti. Din id-darba b'vokabolarju bażiku b'tipa komda għall-għajnejn u bl-għajnuna tal-istampi. It-tim tagħna ltaqa' ma' Anna Vassallo sabiex jitkixxef aktar dwar din l-app. Mill-ASATS hija forma ta' dizzjonarju xkejken għat-tfal iż-żgħar. Meta nitkellmu fuq l-etajiet żgħar forsi minn 3 sa 5 snin, aċċessibbli minn fuq pjattaforma tal-Android, tista' tiġi aċċessata kemm minn tablet kemm minn mobile. Hija app b'xejn għaliex hija sponsorjata mill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu u jista' jaċċessa kulħadd. Fuq din l-app insibu għatta stampi marbutin ma' kull ittra tal-alfabet, ma' kull ittra nsibu ħafna ritratti li huma assoċjati ma' din l-ittra u din isservi ovvjament ta' biex nżidu l-vokabularju ta' tfal għaliex fl-etajiet meta tfal kun għadhom qed jitgħallmu l-ittri minkunu qed ngħinuhom biex iżidu l-vokabularju speċjalment bit-tri f'dan il-każ kliem li jibdew b'ittra partikolari. Ħafna drabi tfal meta jkunu forsi qed jaħdmu d-dar flimkien mal-ġenituri tagħhom ikollhom bżonn isibu kliem li jibdew b'ittra partikolari. U ġieli jiġu f'diffikultà tfal mela biex naħseb kelma li tibda bil-kelma jien naf ċ, pereżempju. Allura din l-app li hija tkun qisha bħala riżorsa speċjalment għad-dar li t-tfal jistgħu jirreferu għal jekk għandhom bżonn kliem li jibdew dik l-ittra meta jkunu għadhom qed jitgħallmu l-ittri. Huwa importanti ħafna li jifirxu l-ammont ta' vokabularju li għandhom u relatat ma' ħsejjes partikolari. Allura din l-app qiegħda hemm biex tgħinhom isibu dawn il-kliem vera b'mod faċli u jaraw l-istampi wkoll relatati magħhom. L-tfal qed iżżidilhom il-firxa ta' vokabularju għaliex normalment meta tfal jaħsbu f'ittra partikolari kull meta jaħsbu f'ċertu kliem li jkunu familjari magħhom is-soltu, mentri dan l-ammont ta' kliem provajt nidħol fi kliem li forsi mhux daqshekk komuni għat-tfal biex it-tfal ikunu iktar iżidu l-vokabularju tagħhom li ħafna drabi forsi jkunu jafuhom forsi b'lingwa oħra, pereżempju bl-Ingliż, imma qed jarawhom ukoll bil-Malti. Ovvjament dizzjonarju bħal dan irid jibqa' aġġornat għaliex jekk naraw mill-lat tal-kitba l-ortografija se jkun hemm xi tibdiliet, jista' jkun hemm ukoll xi kliem ġodda li daħlu fil-lingwa tagħna li importanti li jiżdiedu fid-dizzjonarju wkoll. Ir-Rediffusion kien wieħed mill-mezzi ewlenin tax-xandir li jgħenu fl-istandardizzazzjoni tal-Malti u li taw spinta lill-użu formali tiegħu. Imma x'kien sewa sew ir-Rediffusion? X'tip ta' lingwaġġ kien jintuża fuqu? U x'irwol kellha l-lingwa Maltija fuq dan il-mezz ta' xandir? Ir-Rediffusion kien l-ewwel mezz ta' xandir pubbliku f'Malta. Għal ħafna snin, għal perjodu ta' madwar 25-30 sena, kien l-unika mezz illi bih fil-Gżejjer Maltin kont tista' tisma' xi ħaġa tax-xandir illi hija lokali. Għall-ewwel illi beda jxandar ir-Rediffusion fl-1935, il-biċċa kbira tal-materjal li kien jixxandar minnu kien bl-Ingliż. Bil-Malti bdew bil-mod il-mod deħlin affarijiet bħal ngħidu aħna it-traduzzjoni ta' l-aħbarijiet mod partikolari, oriġinarjament anke l-aħbarijiet tal-BBC minn fuq ir-radju dan dejjem, imma mbagħad anke ċertu avviżi tal-gvern, gvern kolonjali hawnhekk qegħdin ngħidu qegħdin nitkellmu dwar is-snin immedjatament qabel it-tieni gwerra dinjija, ġifieri fis-snin 30.
Imma kif appena tidħol il-gwerra mill-ewwel ir-rediffusion jieħu spinta l-qudiem f'dak li hu l-użu tal-Malti. Naturalment, il-gvern ta' dak iż-żmien kien ra illi bih jistgħu jiġu komunikati anka avviżi importanti ħafna bħal pereżempju is-sinjali tal-attakk mill-ajru. U hawnhekk allura jiġu dawk illi kienu n-nies illi kienu forsi l-aktar sinonimi ma' dawn l-ewwel snin ta' rediffusion. Fuq quddiem net, naturalment, jissemma Effiċantar. U Effiċantar nerġgħu niltaqgħu miegħu minn hawn ftit sekondi oħra. X'tajjeb hawnhekk illi ngħidu illi kien hemm ukoll dawk li kienu it-tradutturi, dawk li kienu jaħdmu bħala uffiċjali ta' l-informazzjoni. U fost dawn kien hemm nies li huma fost quddiem net fit-tħaddim tal-Malti anka fil-letteratura f'dawk is-snin. U allura qed nirreferu hawnhekk għal nies bħal Giuseppe Kuti pereżempju, jew inkella Giusi Mallija. Dawn primarjament flimkien anka aktar il-qudiem f'dawn l-istess żminijiet Kellinu Vella Ħaber illi kien involut anka huma d-Dipartiment tal-Agrikoltura biex jagħmlu anka x-xandiriet għall-bdiewa. Wara l-gwerra, Effiċantar ġie mqabbad mid-diriġenti ta' rediffusion illi kienu Ingliżi biex jibdew jipproduċu programmi bil-Malti. U dawn il-programmi bil-Malti mill-1947 il-qudiem kibru fil-kwantità u anka fil-kwalità. Kibru fil-kwalità għax kellek nies li kienu impjegati biex jaħdmu bħala xandara bil-Malti tal-post u tal-fis. Fost dawn kien hemm pereżempju Charles Arrigo, Victor Galdes, Victor Aquilina. U interessanti wkoll illi f'dawn l-istess żminijiet għandek ukoll l-ewwel vuċi ta' mara illi xxanda regolarment. U din kienet Carmen Carbonaro. Hawnhekk tajjeb ngħidu illi l-impatt illi kellu dan ix-xandir bil-Malti kien wieħed kbir ferm. Pereżempju, dawn ix-xandiriet ta' Carmen Carbonaro fihom kien ikun fihom riċetti bil-Malti. Ir-riċetti bil-Malti kienu xi ħaġa ta' rarità qabel dan iż-żmien. Fl-istess waqt anka spinta lill-letteratura u l-lingwa Maltija mill-professur Giuseppe Aquilina illi kien anka iħeġġeġ biex isir qari ta' poeżiji u qari ta' novelli, imma fl-istess waqt anka il-famużi qari ta' romanzi ta' Charles Arrigo jibdew bejn wieħed ieħor f'dan iż-żmien. Matul is-snin 50 u anka aktar u aktar tard, fis-snin 60 insibu anka splużjoni ta' radiodrammi fejn ir-radiodramm bil-Malti kien xi ħaġa illi hawnhekk tajjeb li niftakru li dan huwa fis-snin immedjatament ta' qabel ma beda it-television f'Malta. U allura dak illi kienet drama bil-Malti inti jekk ma tarajiex fuq il-palk dina tista' tismagħha fuq ir-rediffusion. U hawnhekk naħseb li kien wieħed mill-iktar kontribuzzjonijiet interessanti ta' rediffusion. Anke għandek kittieba bħal Francis Beyer, Oreste Calleja u oħrajn li kitbu għal-palk Malti bħal Fred Sant u diversi oħrajn illi jibdew anka l-ewwel xogħlijiet tagħhom jew fost l-ewwel xogħlijiet tagħhom huma propju radiodrammi li kienu jixxandru fuq rediffusion. Dak kollu illi ġara matul is-snin 30, 40, 50 u 60 kellu impatt sostanzjali naturalment fuq meta ġejna snin 70 u tfaċċa ir-Radju ta' Malta kif kien jissejjaħ dak iż-żmien dak li llum nafuh bħala Radju Malta. Radju Malta kontrarju għal rediffusion kien ixandar bil-Malti primarjament. Ir-rediffusion xorta baqa' kellu kanal li kien ixandar esklusivament bl-Ingliż għax fil-fatt kien sempliċiment ixandar dak li jkun ħireġ fuq il-World Service tal-BBC. Imma hawnhekk naraw li anka dawn l-ewwel programmi fuq ir-Radju Malta kienu l-istess stil ta' programmi illi kellek anka fuq ir-rediffusion. U allura naħseb jiena li l-impatt anka ta' kif isir xandir bil-Malti, ir-rediffusion kellu naħseb jiena rwol importanti ferm.
Minkejja li Dunkarm huwa magħruf l-aktar bħala l-poeta nazzjonali ta' pajjiżna, il-kontribut tiegħu imur lil mill-kitba tal-poeżija. Fost il-kitbiet prożajċi tiegħu ma nistgħux ma nsemmux ukoll ir-romanz żewġ anġli, Ines u Emilia. Ines u Emilia huwa romanz li huwa miktub bit-Taljan minn Domenico Caprile u ġie tradott tal-Malti minn Dunkarm. Huwa l-unika xogħol ta' traduzzjoni fil-forma ta' proża illi kiteb Dunkarm. Minkejja illi Dunkarm kiteb diversi poeżiji li għamel traduzzjoni tagħhom għal-Malti minn diversi lingwi, fosthom il-Latin u l-Ingliż u l-aktar mit-Taljan, iżda fil-forma tal-proża ir-romanzu Ines u Emilia huwa l-unika traduzzjoni fil-forma tal-proża. It-traduzzjoni kienet element ewlieni fil-viżjoni tal-letteratura tas-seklu 19, mhux biss għax setet toffri orizzonti ġodda lill-letteraturi Ewropej, imma wkoll għax kellha sehem fl-iżvilupp tal-qrubija bejn niesna differenti. Fil-każ tal-letteratura bil-Malti, il-kittieba Maltin kellhom żewġ raġunijiet għalfejn kellhom jittraduċu xogħlijiet ewlenin bil-Malti. L-ewwel raġuni kienet illi fl-Ewropa f'dawk iż-żminijiet it-traduzzjoni kienet popolari ħafna u allura bil-fors illi f'xi mument jew ieħor kienet se ssib ruħha f'Malta wkoll. Iżda wkoll kien hemm il-bżonn illi ħassew dawn il-kittieba Maltin biex juru illi l-sin Malti m'għandu xejn anqas mill-lingwi oħrajn u kien għalhekk illi kitbu traduċew diversi xogħlijiet importanti f'dawk iż-żminijiet bħal huma l-Bibja u d-Divina Kommedja biex iwasslu l-messaġġ illi l-sin Malti għandu l-għodot meħtieġa biex iwassal xogħlijiet daqshekk importanti f'dak iż-żmien. Apparti traduzzjonijiet bibliċi, insibu traduzzjonijiet oħra ta' ħafna u ħafna romanzi l-aktar mit-Taljan u wkoll b'element gotiku għaliex ir-romanz gotiku kien l-aktar romanz illi kien popolari f'dak iż-żmien f'Malta. Ines u Emilia huwa storja ħafifa ta' żewġ tfajliet illi jiltaqgħu f'kulleġġ u tant isiru ħbieb illi jsiru jinħabbu bħal aħwa. Bit-tjubija tagħhom huma jirnexxielhom jelbu l-ostakli kollha tal-ħajja kif ukoll jirnexxielhom iqarbu lejn xulxin żewġ tiqraba illi kienu ħalfu illi jivvendikaw irwieħhom minn xulxin. Permezz ta' traduzzjoni Ines u Emilia Dunkarm jirnexxielu jwassal il-kobor tal-ilsien Malti meta qed jitraduċi xogħol illi oriġinarjament huwa miktub b'lingwa oħra. Iżda wara dan ir-romanz hemm ukoll l-element tal-aspett morali, l-aspett morali illi jidher f'ħafna u ħafna aktar xogħlijiet ta' Dunkarm. Dan ir-romanz huwa ddedikah lit-tfajliet Maltin u jgħidlek fid-daħla tal-ktieb Ines u Emilia huwa jgħid li qed jiddedikah li xbejbiet Maltin biex mit-tjubija ta' Ines u Emilia jitalmu l-imħabba u s-safa li kellhom bżonn. Dan l-aspett morali nifhmuh aktar meta nifhmu kemm għal Dunkarm kienet importanti l-letteratura illi setat tgħallem il-valuri morali fil-waqt li l-poplu qed jieħu pjaċir. U għal dan il-għan Dunkarm għażel il-lingwa Maltija għaliex hemmen li l-ebda lingwa oħra ma setat tasal fil-moħħ u fil-qalb ta' min qed jisma' aktar mill-lingwa Maltija, dan uħsieb illi jidher ħafna fl-editorjali tiegħu. Imbagħad hemm ukoll ix-xejriet illi juru l-ħila ta' Dunkarm bħala traduttur. Din il-ħila ftit li xejn nafu biha iżda jekk inħarsu ħarsa lejn ir-romanz nindunaw illi Dunkarm baqa' fidila l-aħħar lejn il-verżjoni oriġinali u ħsieb illi wassal Malti miktub safi u Malti miktub bl-aktar mod li jinstema' naturali ħafna iżda qatt attent illi l-kelma Maltija mhix qed twassal anqas il-messaġġ tal-kittieb u lanqas tnaqqas il-ħlewwa tar-rakkont. U hemmhekk naraw kemm Dunkarm irnexxielu iwieżen dawn il-karatteristiċi tant tajjeb biex iwassluh bħala traduttur tajjeb ukoll apparti bħala poeta. Li kieku kellna nistħarġu it-tradizzjoni f'Dunkarm, irridu nistħarġu kemm il-poeżiji kif ukoll il-proża. Jekk nagħtu ħarsa lejn il-poeżiji, għandna diversi poeżiji x'nistudjaw, imma min-naħa tal-proża dan ir-romanz huwa l-unika xogħol ta' traduzzjoni. U allura jekk verament irridu nistudjaw lil Dunkarm bħala traduttur,
Irridu nistudjaw ir-romanzi Ines u Emilia biex naraw kemm Dunkarm kien traduttur tajjeb anke fil-qasam tal-proża u mhux fil-poeżija biss. Meta l-allima tgħidilna li qed nirrepetu l-istess 4 kelmiet, arana nduru lejn it-teżawru. Dak il-ktib kbir u goff li minkejja li jismu donnu dinosawru, spiss jgħinna nsibu sinonimi ħelwin għal kull ma nkunu rridu ngħidu. Diversi lessikografi iħarsu lejn it-teżawru bħala tip ta' dizzjonarju speċjalizzat. Saħna meta nitkellmu dwar dizzjonarju l-ewwel ħaġa li tiġina f'moħħna hija jekk online dik il-kaxxa fej infittxu, nikbu kelma nfittxu, jekk qed nitkellmu dwar l-istampat, dak il-ktieb bil-lasa żeta li jtik il-vokabolarju tal-lingwa u ħdejh it-tifsira. Teżawru jaħdem ma jagħtikx it-tifsira, ma jagħtik aktar kliem x'tista' tgħid minflok il-kelma ewlenija, jgħidulhom sinonimi. Ngħidu aħna f'dizzjonarju jekk issib jekk tfittex missier f'dizzjonarju ħajtik raġel li kellu l-uliet. Jekk tfittex missier f'teżawru itik papa, ix-xieħ, eċċetera, kliem li għandu l-istess tifsira. Bla dubju l-akbar wieħed u l-iktar wieħed mifrux u li qiegħed fl-idej huwa t-teżawru ta' Albert W. Ajus li ħareġ mal-millenju fis-sena 2000. Għal-bidu fl-ewwel verżjoni tiegħu fl-ewwel edizzjoni kien fih biss is-sinonimi. Imma mbagħad għaxar snin wara żiedlu l-antonimi. Ġifieri sinonimi qed ngħidu kliem li jrott l-istess tifsira, antonimi bil-maqlub kliem li għandu tifsira opposta. Barra dak hemm ukoll teżawri oħra. Pereżempju, illum il-ġurnata nitkellmu fuq teżawri distribuzzjonali. Teżawri distribuzzjonali jinħadmu minn korpus u jinħadmu b'mod awtomatiku, mhux ma jaħdimhomx il-bniedem. Pereżempju, mill-korpus tal-MLRS, hemm teżawru distribuzzjonali ngħidu aħna fis-sit tal-Sketch Engine. Imbagħad hemm ukoll id-dizzjonarju Malti ta' Malti mħaddem ta' Mario Saracino Nglot li billi huwa dizzjonarju anzi monolingwi. Spiss huwa jiddefinixxi iżerżaqlek dawk is-sinonimi. Jiġifieri tista' tgħid li għandu wkoll użu ta' teżawru. Aktar il-qudiem hekk Alla jrid għandu joħroġ teżawru tematiku ieħor se jkun jismu kelma l-kelma teżawru tematiku Malti li wkoll ħajkun imqassam bit-temi b'indiċi alfabetiku fuq wara u se jkun online ukoll. B'mod ġenerali, aktar ma l-kelma tkun użata teknikament, inqas ħajkollha sinonimi. Jekk tqis pereżempju kelma kunfratija jew berettin li jużaw l-assisin jew il-fratelli, m'intix ħassibilhom sinonimi. Jekk ħares lejn lazz jew il-sien li nużaw meta aħna nitkellmu dwar iż-żraben, probabbli m'intix ħassibilhom sinonimi. Dan ma jfissirx li kliem aktar mifruxa fost il-poplu jinnaf ġiraffa, kelb, qattus, ma jfissirx li dawn ukoll għandhom is-sinonimi. Ġifieri il-bejgħa mħalta. Il-biċċa kbira tas-sinonimi jagħtu sfumatura differenti tal-istess tifsira u jvarjaw. Hekk għandek pereżempju kiel tħanżer li tfisser li kiel b'mod iktar maġġel, b'mod iktar ta' malajk, jew kiel ħafna aktar. Jekk għandek pereżempju ħajr u grazzi, nrodlok ħajr u nirringrazzjak. Xi ħaġa hija aktar letterarja mill-oħra. Ġifieri għalkemm bażikament ifissu l-istess tifsira, waħda tkun kemm xi aktar differenti. Imbagħad hemm sinonimi li t-tifsira tagħhom toqrob ħafna lejn ta' xulxin. Jiġuni f'moħħi pereżempju moxt petne, lewn kulur, jum ġurnata. Li t-tifsira tagħhom daw xi ftit jew wisq tista' tgħid li hija tant qrib li kważi jfissu l-istess ħaġa.
Fit-tradizzjoni orali li uritna minn ommijietna u missirijietna, insibu bosta qwiel marbuta max-xitwa. Bosta minn dawn il-qwiel huma marbuta mat-temp, minħabba li dan kien u għadu ta' preokkupazzjoni kbira għal ħaddiema tar-raba. Bosta mill-qwiel marbuta max-xitwa jitfgħu dell-ikraħ fuq dan l-istaġun u bir-raġun billi l-irjieħ u l-arar jistgħu jġibu ħerba miż-żara tal-bdiewa u jkiddu kemm lill-bnedmin kif ukoll il-bejjem. Infatti ngħidu li x-xitwa tagħmel tagħha imsejken minn ma jkollux biex jilqaħħa u nqablu x-xitwa madlam fil-qawl il-ħarif għall-arb, ix-xitwa l-lejl. Ħafna mill-qwiel li jixħtu dawl fuq id-drawwiet u ħidmet niesna fi żmien ix-xitwa huma marbuta max-xhur. Ngħidu li s-sajf f'Jannar għana tal-fqiru tal-bidwi minħabba li minn ma jkunx imkennen sew fix-xahar ta' Jannar, temp sajfi aħjieħ qatih. Ix-xita ta' Jannar ta' iġġib ukoll arar, tant li ngħidu la titlob xita f'Jannar u meta Jannar taraħ l-ewlieni jiġifieri btilja ilma ma tarax il-bidwi ħieni. Ngħidu wkoll li f'Jannar il-ġidra għal ħmar billi ma tkunx għadha tajba l-ikel. Jekk f'Jannar nagħtu l-ġidra għal ħmar, għal frar ngħidu fi frar il-kaboċċa għal ħmar. Minħabba li l-bjar ikunu mtlew fix-xhur ta' Diċembru ta' Jannar, ngħidu wkoll li frar fawwar jimla l-bjar. Dan huwa wkoll ix-xahar meta l-art tibda tisħon xi ftit. Għalhekk ngħidu li frar fawwar itella l-fwar. Marzu imbagħad huwa magħruf l-aktar għar-riħ b'saħħtu u x-xita f'waqta. Kif jiġdu l-qwiel, Marzu Marzellu aħraq il-moxtu r-rixtellu u ħruġ Marzutu l-April xita karru debfin. Minkejja li ħafna mill-qwiel ambjentati fix-xitwa jpinġulna staġun kiefer u kif, mhumiex il-qwiel kollha li jagħtuna stampa daqshekk negattiva tax-xitwa. Fil-qawl, ix-xitwa mara sewwa, is-sajf raġel xalatur. Ifakkarna li x-xitwa hija wkoll l-istaġun tal-ġabra, l-istaġun li fih infittxu l-ken tal-imkejjen komdi tagħna u tan-nies l-aktar għall-qalbna. U ma ninsewx ukoll li fil-qalb tal-qalba tax-xitwa insibu x-xrar tax-xahar ta' frar fil-festa ta' San Valentinu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.